Matul żmien il-Miliet One se jerġa' jikkonferma r-reputazzjoni tiegħu bħala stazzjon pjonier bi skeda speċjali mfassla biex tilħaq lil kull membru tal-familja f'dan iż-żmien festiv. Drama oriġinali, programmi speċjali, xandiriet reliġjużi u spettakli mużikali huma kollha parti minn din l-iskeda festiva. Il-qofolija l-produzzjoni il-ħin imwielet miniserje tal-Miliet li se tixxandar fuq 3 iljili konsekuttivi, 22, 23 u l-24 ta' Diċembru fit-8 ta' filgħaxija. Fit-3 jiem ta' qabel il-Miliet One jiftaħ il-bibien tal-festa bil-programm speċjali Il-Festi Tajba li kuljum se jġib miegħu wuċuħ magħrufa u maħbuba mill-iskeda tal-istazzjon. Lejliet il-Miliet se jixxandar il-film qasir Traġiet, storja dwar il-preżenza tal-Madonna f'ħajjitna. Imbagħad fil-5 ta' wara nofsinhar edizzjoni speċjali tal-programm Popcorn li se tieħu lill-udjenzi fuq vjaġġ ċinematografiku. Fil-għaxija l-ħabta tal-10 One se jwassal xandira diretta mill-qudiesa solenni ta' lejliet il-Miliet minn dar San Giuseppe f'Santa Venera, immexxija minn Father Louis Mallija. Nhar il-Miliet l-iskeda tkompli tevolvi f'atmosfera ta' ferħ u familja. Fil-fatt wara l-quddiesa ta' jum il-Miliet fit-8:30 it-tfal u l-familji huma mistiedna jsegwu il-pasturi jkellmuna. Ftit qabel nofsinhar One jingħaqad direttament mal-Vatikan għax-xandira tal-ewwel qurbiet orbi ta' Papa Iljun, messaġġ ta' tama li jixxandar mad-dinja kollha. Wara nofsinhar tkompli xalata ta' divertiment. Il-mużika u teatru jiddominaw b'Carols in Concert, imtella f'dar il-Mediterran għal konferenzi, il-komedja mużikali simpatiċi u l-kunċert il-ħna li jibqgħu. Produzzjoni speċjali mill-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta. Fil-għaxija One jalaq jum il-Miliet fuq nota ferriħa u pożittiva, kif Klassjalina jippreżenta l-film umoristiku History of the World. Tul dawn il-jiem ma jonqsux il-messaġġi ta' awguri millu għall-awtoritajiet tal-pajjiż, fil-waqt li l-għada tal-Miliet One se jxandar 30 edizzjoni tal-Istrina, ġesta solidarjetà li jkompli jfakkarna fit-tifsira vera ta' dan iż-żmien. Dan il-Miliet One mhux biss ixandar programmi differenti imma ħejja skeda b'saħħitha li se tkompli tkun viċin il-qlub Maltin.